L-għodwa tajba nies u nagħtikom merħba għal din il-laqgħa li għandna b'mort mill-botek permezz tal-internet sabiex aħna intellaw il-polots ta' għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Niskuża ruħi, nibda billi niskuża ruħi li qegħdin nibdew nofsija tard u ġimgħa tard ukoll peress li dawn il-polots suppost saru l-ġimgħa l-oħra. Nagħtikom merħba u nirringrazzjakom tal-li ħassegwuna fil-tluħ ta' din il-polza tas-subien għadħul fl-ewwel sena sekondarja fl-iskejjel tal-Knisja. Issa nibdew billi nagħmlu talba ċkejkna, wara it-talba aħna mbagħad nagħmel spjegazzjoni ta' kif se nimxu dolodu u l-proċess li wasalna għalih matul dawn ix-xhur li mxejna matul dan ix-xhur u li għalih u l-pożizzjoni li wasalna fiha illum u wara nagħtukom iċ-ċans ukoll, anzi minn issa qed nagħtukom iċ-ċans li tistgħu iċċemplunna fuq 7999-0224 7999-0224 u tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom. Hekk kif nispiċċa l-ispjega tal-introduzzjoni tal-kif se jimxi l-proċess dolodu inwieġeb għad-domandi tagħkom. Wara li nwieġeb għad-domandi tagħkom intellaw il-polza waħda waħda. Ħanibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej aħna għaddejjin bdina l-attività sabiex inħarsu lejn il-futur ta' dawn it-tfal li llum qegħdin jikbru ftit ftit, bħalissa qegħdin fi żmien tar-Randan u għaddejjin minn din l-esperjenza ta' ntibsa u daqsxejn ta' biża' ta' din l-COVID-19 tal-coronavirus. Esperjenza li iddaħħalna ftit f'oxortna, tiġborna ftit fina nfusna, qed ningħalqu anke ġewwa djarna u probabbilment qed tgħinna wkoll nirrealizzaw x'inhu l-aktar importanti l-essenzjali fil-ħajja tagħna li nieħdu ħsieb tagħna nfusna, nieħdu ħsieb saħħitna, nieħdu ħsieb dawk li huma madwarna u nieħdu ħsieb kulħadd. Nitolbu mulej lina l-kol għal-dinja kollha sabiex din il-pjaga li għaddejjin minnha ma ddumx ma tgħaddi. Nitolbu b'mod partikolari wkoll għall-tobba, l-infermiera, il-carers, dawk kollha li jaħdmu fl-isptarijiet kemm f'Malta, Għawdex u fid-dinja kollha sabiex inti tagħtihom l-għajnuna tiegħek u anke jsibu s-sapport tagħna. Nitolbu wkoll għal dawk li ġew mill-qutin finanzjarjament jew spiċċaw bla djarju f'diffikultajiet fil-ħajja tagħhom sabiex ukoll isibu l-għajnuna taħuthom il-bnedmin. Nitolbu lis-Sitna Marija sabiex tgħinna l-koll fil-ħajja tagħna u fil-ħajja tal-bnedmin kollha bħalma għamlet u ħadet ħsieb bina Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nagħtikom merħba għal din il-polza tal-għatluħ tal-tfal li ħajjeħdu sem fil-Form 1, subien. Din il-polza li suppost saret il-ġimgħa l-oħra imma li minħabba ċirkustanzi li ninsabu fihom kellha tiġi posposta u kellna nerġgħu norganizzaw il-polots kollha mill-ġdid. Nirringrazzja lil dawk kollha li għenuna biex fi żmien qasir aħna nerġgħu norganizzaw dawn il-polots. Dawn il-polots li bl-għażla tal-iskola jieħdulna kważi xarejn. Għax m'għandniex polza waħda għandna diversi polots u wara l-polots ukoll issir l-għażla tal-iskola. Nirringrazzja allura nibda billi nirringrazzja il-Wi Media li qegħdin għandhom hawn l-istudio, nirringrazzja t-tim tagħna tal-admissions, għandna l-Miss Josette, il-Miss Annalise, Miss Cynthia, nirringrazzja n-Nutar Robert Aquilina wkoll li qiegħed magħna sabiex jara li kollox isir sew ukoll. Nirringrazzja wkoll it-tim tal-Media tal-Kurja li għenuna biex norganizzaw dana kollu. U t-tim kollu tas-Segretarjat tal-Iskejjel tal-Knisja u anke l-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja li dejjem għandi l-appoġġ tagħhom. Ħana daqsxejn rendi kont tal-proċess li għaddejna minnu sabiex illum wasalna biex intellaw il-polots. Aħna f'Novembru pubblikajna ir-regolamenti ta' dħul li jindikaw il-proċess kollu, id-dati li fihom ħajsiru l-applikazzjonijiet, meta ħajsiru l-polots, meta ħajsiru l-għażliet ta' skola
u anka wkoll ippubblikajna f'dawn ir-regolamenti il-kriterji ta' dħul u anka kemm għandna postijiet skola. Din is-sena l-postijiet li għandna skola wkoll samnihom f'żewġ gruppi. Postijiet riservati għal dawk li huma tfal mainstream u tfal li huma wkoll każijiet serji. Tajjeb indikat mill-ewwel kemm għandna postijiet għal kull grupp minn dawn, mainstream u każijiet serji. Kif ippubblikajna ir-regolamenti, bdejna wkoll naċċettaw l-applikazzjonijiet ta' dawk li aħna ngħidulhom tal-ewwel kriterju. L-applikazzjonijiet ta' konna ftit tfal minn djar tal-Knisja, l-applikazzjonijiet ta' tfal tal-impjegati fil-iskejjel tal-Knisja, it-tfal tal-aħwa li għandhom ħuthom fl-iskejjel tal-Knisja u fil-każ tal-Form 1 ukoll għandna tfal li qegħdin fi skola bla kontinwità. Fil-każ tas-Subien għall-Form 1 għandna tfal li qegħdin fl-iskejjel ta' St. Francis il-primarji u anka ta' Teresa Nuzzo sewwa u daw ilqajna l-applikazzjoni tagħhom f'Novembru u Diċembru. F'Jannar ippubblikajna ċirkulari fejn informajnikom qabel ma intom applikajtu, l-applikanti l-oħra qabel ma intom applikajtu, informajnikom kemm kellna minn dawn l-applikazzjonijiet. Biex hekk intom tkunu tafu li dik il-figura li ħriġna fil-bidu f'Novembru kemm għandna postijiet, issa naqset u tkunu tafu kemm naqset ukoll. Anka barra minn hekk tellajna wkoll fuq il-website tal-Knisja il-lista ta' dawn l-applikanti. Ta' dawn l-applikanti tal-ewwel kriterju, tal-aħwa, tal-impjegati, ta' tfal bla kontinwità u ta' djar tal-Knisja. U barra li hemm l-isem tagħhom huwa indikat ukoll f'liema skola huma se jidħlu. Għalhekk wieħed minn hemm jista' wkoll jieħu idea mhix preċiża għall-aħħar imma jieħu idea tajba ta' kemm baqa' postijiet skola. Għaliex mhijiex preċiża għall-aħħar, għaliex aħna qed irridu ndaħlu issa xi tfal tal-każijiet serji u tfal li jista' jkollna dana, dejjem skont ir-regolamenti. Tajjeb, mela intom tistgħu tieħdu idea ta' kemm ukoll baqa' għandna postijiet f'kull skola. Barra li għandna l-figura totali. Il-figura totali konna tajnijilkom fil-ċirkolari ta' Jannar li tibda billi l-ewwel tgħidilna li fil-regolamenti hemm ippubblikat li b'kollox għandna 222 post sewwa għas-Subien fl-ewwel sena sekondarja. Wara li tnaqsu tifel għal dar tal-Knisja, għandna 41 tifel għal tal-aħwa, għandna 97 tifel ta' skola bla kontinwità u 4 tal-impjegati ta' skola tal-impjegati li ma jistgħux imorru fl-istess skola, jirriżulta li mbagħad baqa' minn dawk 222 wara li naqsu dawn l-applikanti baqa' 79 post. Dan huwa dak li għadnilkom f'Jannar. Issa għandna żviluppi ċkejknin ukoll ikkontemplati fir-regolamenti. Wieħed minnhom huwa li kellna żewġ applikanti li applikaw bħala każijiet serji minn dawn tal-bidu, tal-ewwel kriterju, u r-riżulta li l-bord ta' dħul ikkonsidrhom mhux bħala każijiet serji imma bħala mainstream. Għalhekk dawn iż-żewġ każijiet imxew mill-każijiet serji u żdiedu ma' dawk tal-mainstream. Barra minn hekk għandna wkoll żewġ applikanti li għandhom twins, ħuthom Subien twins. U jista' jkun li wieħed minnhom jitla' fil-polza u li ieħor wieħed minnhom jiġi quddiem fil-polza u li ieħor jiġi wara. Peress li japplika dejjem il-kriterju tal-aħwa, hekk kif jidħol l-ewwel wieħed jidħol ukoll it-tieni wieħed. Allura aħna qegħdin naħsbu nerfgħu żewġ postijiet għax għandna żewġ pari twins biex jekk għalli jista' jkun jiġri dan li qed ngħid li wieħed u wieħed jiġu quddiem u tnejn l-oħra jiġu lura, ikonna post għalihom. Ovvjament jista' jkollna affarijiet, jista' jkollna kollox bil-maqlub, jista' jiġu kollha l-erba' fuq wara u dawn il-postijiet jiġu available għal kulħadd. Jew wieħed jiġi fuq quddiem u l-ieħor jiġi fuq wara tajjeb miż-żewġ pari. Ġifieri jista' jkollna ftit varjazzjoni ċkejkna hemmhekk skont il-polza li ħad titla' illum.
Però għalissa ġifieri f'dan il-moment ninformakom li issa baqanna 75 post. Sewa baqanna 75 post. Issa, għal daw il-75 post għanna 178 applikant. Aħna l-lista tal-applikanti ġita tellajnija fuq il-website, kulħadd jista' jiċċekkja, jista' jara, u huma l-lista ta' dawk li se jieħdu sehem fil-polza dolodu. Mela għandna 178 li ġiġa jidher l-isem tagħhom fuq il-website tal-Kurja. Jekk li jista' jkun insejtu x'kien l-application number, mhux problema, l-lista hija organizzata bil-kunjom, wieħed ifittex il-kunjom tiegħu u mbagħad jara l-isem tat-tifel tajjeb, u wieħed jista' jara allura li isem it-tifel qiegħed hemm. Jekk li jista' jkun mhux qiegħed hemm, jinfurmana. Kif taraw fuq l-iskrin kultant se jidher in-numru li tistgħu iċċemplu minnu li għattilkom fil-bidu 7999 komplutu 00224. Jew xi le. 0224. Tajjeb 79990224. Tistgħu fil-każ iċċemplunna fuq dan in-numru u naraw. Jekk mhux issa fil-każ niċċekkjaw iktar tard. Mela dawn diġà jidhru hemmhekk u dawk huma l-ismijiet li ħantellaw. U aħna ħantellaw l-ismijiet kollha, ġifieri l-178 applikant li għandna. U hekk kulħadd ikun jaf li l-isem tat-tifel tiegħu kien fil-polza li għandna hawnhekk. Għada ukoll kun available fuq l-istess website, ġifieri knisja.mt jew church.mt, il-lista tal-applikanti mill-ġdid, però din id-darba skont ir-rank order li huma ġew fih sewwa nippubblikaw in-numru ta' kif jirriżulta mill-polza li ħantellaw illum. X'jiġri jekk li jista' jkun xi ħadd inqabeż. Mhux se nerġgħu ntellaw il-polza għax inkella kulħadd ikollu nerġgħu nibdew il-proċess mill-ġdid u neħdu biċċa xogħol kemm aħna u kemm intom, kulħadd naħseb min jaf kemm naqalaw inkwiet. Snin ilu kienet instabet soluzzjoni għal din il-problema wkoll. Jekk li jista' jkun jinqabeż xi tifel u ġustament kellu jiġi inkluż, aħna ntellaw polza għalih biss. Tgħiduli kif se nagħmlu din il-polza għalih biss. Din hija l-proċedura wkoll hija miktuba fir-regolamenti u tikkonsisti filli nipproduċu 3 settijiet mid-0 sa 9 u dak li jkun jażel karta minn kull set sewwa jażel minn grupp minn ieħor u minn ieħor. U dawn jirrappreżentaw il-units, it-tens u l-hundreds. U dak il-karta li jtella minn numru li jtella minn kull grupp jifforma n-numru tiegħu tal-polza. Jekk li jista' jkun l-istess numru ta' xi ħadd ieħor, allura huma jiġu indaqs. Jekk ikun hemm posta li jom it-tnejn jew jiġu fuq lura jew dana, jipproċedu flimkien. Jekk li jista' jkun wieħed ikun jista' jidħol u ieħor le, intellaw il-polza bejn dawk it-tnejn tajjeb. Din hija l-proċedura li għandna kontemplata ġiġa fir-regolamenti biex jekk li jista' jkun xi ħadd ikun inqabeż. Aħna dal-aħħar snin ma kenniex minn dawn il-każijiet. Tajjeb, ninformakom ukoll mela li minn daw il-178 l-ewwel 75 minnhom l-ewwel 75 se jieħdu sehem u mbagħad il-ġimgħa d-dieħla it-8 ta' April fit-tieni polza, fil-polza tal-għażla. Dikinhar intella jkunu hemm huma f'dik il-polza u anke it-tfal ta' skola bla kontinwità u tfal tal-impjegati fi skola oħra. Jitħaltu kollha flimkien u tittella l-polza bejnietom it-tieni polza li ngħidula l-polza tal-għażla. Ngħidula l-polza tal-għażla għax tiddetermina min se jagħżel l-iskola l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba', il-ħames, is-sitta u nibqgħu sejrin hekk sewwa. Intom tifhmu li min jiġi fuq quddiem ħajkollu jista' jagħżel mill-iskejjel kollha, eventwalment xi skejjel jibdew jimtlew u jingħalqu, u allura l-għażla tonqos tajjeb, għalhekk wieħed imbagħad isegwi l-polza tal-għażla tal-ġimgħa d-dieħla. Dawk prattikament huma l-punti prinċipali li xtaqt naqsam magħkom, mela issa ħantellaw din il-polza,
L-ewwel 75 minnhom jieħdu sehem fil-polza tal-ġimgħa d-dieħla li jkun fit-8 ta' April, l-erba' bħallum fl-10:15, nisperaw li nibdew fil-ħin jew forsi ftit tard, ħudu daqsxejn paċenzja bina. Issa naraw jekk għandniex mistoqsijiet oħra u fil-każ nistieden lis-sinjuri hawnhekk sabiex jiftħu l-kaxxa tal-polots, jiftħuha u jpoġġu l-polots fl-urna sabiex imbagħad nibdew intellawhom waħda waħda. Ħa naraw x'mistoqsijiet waslunna. Mela, kellna mistoqsijiet qed isaqsu li huma l-iskejjel co-ed li fejn jistgħu jdaħħlu l-aħwa tal-Form 1. Mela, l-iskejjel co-ed as such fil-Form 1 m'għandniex. L-iskejjel sekondarji m'għandniex. L-unika waħda li għandna mhijiex co-ed imma huma tal-istess entità fis-sens li għandna s-seminarju li huwa tal-Arċisqof, fil-fatt jissejjaħ is-seminarju tal-Arċisqof, u kif forsi ħafna minnkom jafu Sacred Heart College, il-kulleġġ ta' Sacred Heart ġewwa San Ġiljan li kien tas-sorijiet ta' Sacred Heart, ftit ta' snin ilu għaddewh lill-kurja tal-Arċisqof, għaddewh lill-Arċisqof, għalhekk illum huwa responsabbli minnu l-Arċisqof u jista' dawn peress huma tal-istess entità qed nikkonsidrawhom bħalma kieku kienu tfal skejjel tal-istess entità u peress li huma insertaw l-unika eċċezzjoni li għandna waħda hija tas-subien u l-oħra hija tal-bniet. Jiġifieri hekk hemm ħanajdu hekk hemm żewġ titfal hemm twins jew ma nafx tnejn li twildu fl-istess sena u ma tifel u tifla. U t-tifel ħanajdu daħal is-Sacred it-tifla daħlet is-Sacred Heart. Tista' iddaħħal it-tifel il-ħuwa fis-seminarju. Però rrid nispeċifika wkoll li diversi skejjel tas-subien tal-Form 1, anke tal-bniet tal-Form 1, bħalissa m'għandhomx postijiet vojta. Għaliex? Għaliex għandna tfal li qegħdin fis-sitt sena primarja, dawn għandhom il-primarji tagħhom, l-iskola primarja, u għalhekk il-postijiet tas-sekondarja jimtlew bit-tfal li tilgħin mis-sitt sena primarja. Għalhekk is-seminarju għandu tfal li tilgħin mill-primarja u m'għandux postijiet vojta biex jilqa' aktar tfal, għas jekk ikunu tal-aħwa jew tal-impjegati sewwa. Fil-fatt aħna ngħidulhom anke fuq regolamenti u tarawhom anke fuq il-listi li semmejt fil-bidu li għandna fuq il-website li huma indikati bħala pending availability, jekk ikun hemm post, jidħlu jekk ikun hemm post. U ovvjament dawn ġieli jkollna 4 minnhom u jinħoloq post wieħed. U x'nagħmlu aħna? Intellaw il-polza bejnietom. Ġifieri dak huwa l-unika ċans li hemm u ċans li tngħidilkom huwa diffiċli fejn fil-skola tal-Form 1 tas-subien fil-skel tas-subien tal-Form 1 fejn jista' l-aħwa u jdaħħlu xulxin. Il-bqija m'għandniex dan il-każ tajjeb. Li jista' jiġri l quddiem at the second phase, at a later phase, jista' jkun li jkollna xi ħadd li jidħol fil-Year 1 jew fil-Kinder 2 u wara li nkunu għaddejna dan il-proċess tal-għażla u jekk jinħoloq xi post vakanti ikun jista' mbagħad idaħħal il-ħuħ jew il-loħtu. Imma din hija proċedura li tapplika ħafna iktar tard iktar il quddiem. Mela saqsew ukoll il-listi li ħarġu l-bieraħ fuq il-website hekk mhix kollha tal-polozz jew hemmx l-għażliet tal-iskejjel ukoll. L-għażliet tal-iskejjel mela li għandna ma dawk li ħajjieħdu sehem fil-polza tal-lum. Tal-għażliet tal-iskejjel ma tellajna xejn. Sissa kull ma tellajna listi huma t-tlieta li ħanieħdu sibhom illum, il-polozz tal-lum għandna 2, ġiġa tellajna tal-bniet u issa għandna tas-subien u għandna l-lista ġiġa l-esta ta' għada tal-bniet. Hekk kif naħdmu l-ġimgħa d-dieħla intellaw il-listi l-oħra li jmiss tajjeb waħda waħda. Id-dati li hemm fuq il-website li mhumiex tal-għażliet tal-iskola huma tal-polozz. L-għażliet, mela, id-dati li ħriġna sissa huma kollha tal-polozz. Diġà ħdimna skema għal meta ħanamlu l-għażliet tal-iskejjel, qed naħsbu wkoll kif se nagħmlu għax mhux se ssir bħas-soltu ovvjament sabiex nieħdu ħsieb xulxin u s-saħħa tagħna lkoll. Għandna skema diġà għandna d-dati fissi, però naħseb inutli nippubblikawha minn issa u forsi iktar nitfixklu
għaliex jista' jkun li s-sitwazzjoni tinbidel kollha u jkollna nipposponu kollox. Għalhekk aħna u intom konna nieħdu daqsxejn paċenzja b'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha u nistennew ftit iktar il qudiem. Aħna nistgħu noħorġu imma kif qed ngħid nistgħu nikkumplikaw iktar il-ħajja ta' xulxin tajjeb. Qed norganizzaw mixjin pass pass nistolbukom issegwuna u nimxu flimkien. Dak kollox? Dawk huma il-polots, issa ħanibdew billi nibdew intellaw il-polza, issa jitellaw l-ewwel waħda, wara li ntellaw 12 jiena nerġa' naqrahom kollha, ngħid l-index number u ngħid l-isem ukoll, imbagħad nerġa' ngħid l-isem u l-kemm ġew sewwa. Infakkar ukoll li dawn il-listi ħajkunu available fuq il-website għada filgħodu u tkunu tistgħu tarawhom. Dan il-filmat ukoll jibqa' available fuq l-internet biex wieħed ikun jista' jara. U hekk telaw li tawni l-ewwel waħda u sa nibda naqra ma rendi bżonn in-nuċċali. Mela, 9174 Anyanwu Etan Ugo Chukwu. (9036) Kurmi Buttigieg Kane. 5623 Mikallef Alexander. 5732 Galia Jean Paul. 9070 Nicole Kim. Għandu oħtu qed tapplika fil-Form 1. 5543 Zammit Kerik. 5587 Borch Samuel. 9100 Paris Jacob. 9106 Camilleri Luke. 9191 Vella Marcus. 5604 Kumbo Dassier. Għandu oħtu għat tapplika fil-Kinder 2. 9005 Holt Liam Edward. Ħanerġa' naqra l-ewwel 12, il-1, l-ewwel wieħed, Anyanwu Etan Ugo Chukwu. It-2 it-tieni wieħed, Kurmi Buttigieg Kane. It-tielet, it-3, Mikallef Alexander. Il-raba, Galia Jean Paul. Il-ħames, 5, Nicole Kim. Il-6, Zammit Kerik. Il-7, number 7, Borch Samuel. Il-number 8, Paris Jacob. Il-number 9, Camilleri Luke. Il-number 10, Vella Marcus. Number 11, il-11, Kumbo Dassier. Numru 12, il-12, Holt Liam Edward. Ħankomplu bil-polza. 5637 Zammit Malija Zendrik. 9080 Abela Neal. 5618 Mikallef Matthew. Dispjaċina għattadda xej il-karta, ma forsi tista' tidher 5618 Mikallef Matthew.
9081 Attard Pulucino Matteo għandu ħoħet japplika fil-Kinder 2. (9079) Portalli Jake għandu ħoħet japplika fil-Kinder 1. 1279 Muscat Zowen. 9082 Kurmi Sam. 9009 Deguara Zek. 1134 Mizurati Abdel Karim. 5602 Kauki Isaac. 1121 Vassallo Tanti Sven. Għanaqrawhom. 9041 Kakia Andrea. Il-numru 13, il-13, Zammit Mallija Zendrik. Il-14, il-14, Abela Nil. Il-15, il-15, Mikallef Matthew. Il-16, 16, Attard Pulucino Matteo. Il-17, il-17, Portelli Jake. U il-18, Muscat Leitin Muscat Zowen. Il-19, il-19, Kurmi Sam. L-20, Zek Deguara. Il-21, 21, Mizurati Abdel Karim. Il-22, 22, Kauki Isaac. Il-23, 23, Vassallo Tanti Sven. L-24, 24, wa Kakia Andrea. Dak kienu l-ewwel 24 li tellajna, issa ħankomplu bil-polots u li jmiss il-25 huwa il-9105 Formosa Elias. (9143) Farrugia Luigi. (9151) Fenek Gabriel. (5638) Zamid Zeloden. 5688 Farrugia Nathan. 5642 Spiteri Melvik. 5550 Shkembri Nicholas. 5598 Muscat Jake. 9089 Farrugia Gianluca. 9132 Vella Jacob. 9043 Sherry Shazon. 9193 Harrison Craig. Għandu ħoħit japplika fil-year 1. Il-25, il-25 Formosa Elias. Il-26, 26 Farrugia Luigi.
27 Fenek Gabriel 27, 28 28 Zammit Zeloden, 29 29 Farrugia Nathan, 30 Spiteri Melvik. Nistennew sekonda, ekku waslet ukoll il-karta li jmiss u li hija misna 31 nissa, 31 Nicholas Xkembri, 32 32 Jake Muscat, 33 33 Farrugia Gianluca, 34 34 Vella Jacob, 35 35 Sherry Shazon, 36 36 Harrison Craig. Dawk kienu l-ewwel 36, issa ħankomplu ntellaw il-polots u li jmiss is-37 hija ta' 9013 Kirkop Jaden. 5544 Spiteri Kamen. 2902 Mifsud Luke. 9162 Copperstone Benjamin Joseph. 9159 Caruana Isaac. 9192 Pisani Luca Blaziek. 9196 Sapiano Jamie. 5607 Kakia Dale. 2880 Zammit Daniel. 9044 Camilleri Dejan. 5540 Malija Karl għandu waħtu għed tapplika fil-year 1. 5629 Farrugia Sven. Thank you. Ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li tellajna. 37 37 huwa ta' Kirkop Jaden. 38 38 Spiteri Kamen. 39 39 Mifsud Luke. L-40 40 Copperstone Benjamin Joseph. 41 41 Caruana Isaac. U 42 il-42 huwa Pisani Luca Blaziec. Il-43 43 huwa Sapiano Jamie. Il-44 huwa Dale Kakija. Il-45 huwa Daniel Zammit. Il-46 46 huwa Camilleri Dejan. Il-47 47 Malija Karl. Il-48 48 huwa Farrugia Sven. Issa ħantellaw il-49. Il-number 40, l-40, 40, Saliba Samuel. 9004, Mifsud Gabriel Mifsud. 9155, Mercia Thomas. 9103, Zerafa Kiran. 9105
9039 Borch Nathan għandu ħuħit japplika fil-Kinder 2. 5625 Farrugia Carlisle. 9008 Golino Fabio. 5616 Mayo Daniel. 5527 Karabot Zachary. 9042 Bogdan Victor. 5586 Kassar Kyle. Naraw. 5599 Karabot Liam. Għanerġaw naqraw l-aħħar 12. Ekku, issa għanerġaw naqrom u jmiss il-49, 49 li huwa Saliba Samuel. Il-50, 50, Mifsud Gabriel Mifsud, għanna darbtej Mifsud. Mela, il-51 Merċiqa Thomas, 51. Il-52, 52 għanna l-Zerafa Kiran. Il-53, 53 għanna il-Borch Nathan. U il-54, 54 għanna l-Farrugia Carlisle. Issa s-sitta li jmiss. Il-55, 55 Golino Fabio. 56, 56 Mayo Daniel. Il-57, 57 Zachary Karabot. Il-58, 58 Bogdan Victor. Il-59, 59 Kassar Kyle. Il-60, 60 Karabot Liam. Inkomplu bil-polza u issa jmiss il-61 li huwa il-5549 Karwana Danzel. 9169 Bajada Timothy Paul. 5589 Camilleri Jake Anthony. 9119 Kutayyar Jacob John. 5585 Kauki Tristan. 9022 Farrugia Giuseppe. 5532 Montebello Jaden. 5530 Karabot Zek. 5548 Shiberras Denzel. 9090 Formosa Sven. Għandu oħtu tkoll it-tapplika fil-Form 1. 5556 Abela Jerome. 9017 Shiberras Miguel. Nerġaw naqraw l-aħħar 12, kulħadd ikun jista' jerġa' jiftakar x'għadna. Il-61, il-61 huwa Karwana Danzel. Il-62, 62 Bajada Timothy Paul. Il-63, 63 Camilleri Jake Anthony. Il-64 Jacob John Kutayyar. 65, 65
Kawki Tristan. Is-66 66 Farrugia Giuseppe. Is-sitta l-oħra li huma dawn li ħanaqra issa 67 67 Montebello Jaden. Is-68 68 Zach Karabot. Is-69 69 Xiberras Denzel. 70 Formosa Sven. Il-71 71 Abela Jerome. Il-72 72 Xiberras Miguel. Ekku, issa dak li jmiss huwa il-9069 Abela Kyle. 9135 Aquilina Sven. 9059 Moschetti Luca. 9104 Muscat Luca. 2966 Mayo Liam Cody. 9124 Cantanti Caden. 9050 Chini Zachary. 5601 Kushkiri Kane. 1284 Seguna Jai. 5645 Haber Jamie. Għandu ħuħ qed japplika wkoll fil-year 1. 5640 Tanti Zakiel. Yes, until 9140 Patch Caden Jake. Għandu oħtu qed tapplika fil-Form 1, li għandu ħuħ qed japplika fil-Form 1. Nerġgħu naqraw l-aħħar 12 li tellajna, il-73 73 li huwa Abela Kyle. 74 74 huwa Aquilina Sven. Il-75 75 huwa Moschetti Luca. Il-76 76 huwa Muscat Luca. Il-77 77 Mayo Liam Cody. U il-78 78 huwa Tanti Caden. Għanna lista oħra l-aħħar 6 li tellajna. Il-79 79 huwa Chini Zachary. Il-80 80 huwa Kushkiri Kane. L-81 81 huwa Seguna Jai. Il-82 82 huwa Haber Jamie. L-83 83 huwa Tanti Zakiel. L-84 84 huwa Patch Caden Jake. Issa ħankomplu bil-85 li huwa dan li sanajt issa huwa il-9113 Karwana Jake. 5705 Borch Kieran. 5699 Amira Dillon. 9053 Frendo Sean. 552 Briffa Jacob. 5
5690 Taljana Kutajjar Aiden. 5592 Greg Liam. 9001 Cilia Giorgio. 9091 Kurmi Matthew. 9087 Bedzina Miguel. 9144 Faraday Luen Rowland. 5603 Buġeja Andre. L-aħħar 12 li għadna kif tellajna nibdew mill-85 85 li huwa Jake Caruana. 86 86 huwa Borg Kieran. 87 87 Amira Dillon. L-88 88 huwa Frendo Sean. 89 89 huwa Briffa Jacob. Id-design in-90 huwa Taljana Kutajjar Aiden. Nistennew il-lista l-oħra, naħseb it-tismaw ninsemmi dawk li jkollok għandhom il-ħutom li jistgħu jkunu kemm fil-Form 1, kemm fil-Year 1 u anke fil-Kinder 2 jew fil-Kinder 1. Tajjeb dejjem iridu jmorru l-aħwar iridu jmorru fl-iskola tal-istess kongregazzjoni jew tal-istess entità. Il-wieħed u design, in-91 huwa Liam Grek. It-tnejn u design huwa Cilia Giorgio. Il-93 tlieta u design huwa Kurmi Matthew. Il-94 erba u design Bedzina Miguel. Il-5 u design 95 huwa Faraday Luen Rowland. Il-96 6 u design huwa Buġeja Andre. Nkomplu bil-polza tan-97 li huwa dan li sanajt issa. 9002 Tessie Samuel. 9164 Abu Rub Haitam. 9030 Sammut Nick. 9055 Borda Gabriel. 9125 Saliba Dylan. 9146 Caruana Matthew. 5621 Genovese Gabriel. 1089 Balzan Matteo. 5686 Balzan Luke għandu ħuħet japplikaw kol fil-Form 1. Dan huwa wieħed minn dawk tal-aħwa li jista' jdaħħal il-ħuħ ukoll. 9047 Mifsud Isaac. 5635 Zammit Andrea. 9051 Sajeba Laron. 97 ħanerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. Il-97 huwa ta' Tessie Samuel. 98 Abu Rub Nahajtħam. 99 Sammut Nick. 100
huwa Borda Gabriel. 101 Saliba Dylan. 102 Karwana Matthew. L-aħħar sitta li għadna kif tellajna, il-numru 103 huwa il-5621 Genovese Gabriel. 104 Balzan Matteo. 105 Balzan Luke. 106 Mifsud Isaac. 107 Zammit Andrea. 108 huwa Sajeba Laron. U ekku nkomplu bil-polza li jissa talata il-5526 Bartolo Aiden. 9173 Kallus Ryan. 5600 Borch Zach. 5733 Spaniol Zeyan. 5596 Manjon Kiran. 9115 Siracusa Gabriel. 1231 Xiberras Jean Paul. 5614 Alex Ashel. 9095 Azzopardi Aaron. 5541 Kasem Isaac Sen. 5546 Stivala Pach Caden. 9185 Mikallef Luka. 109 huwa Bartolo Aiden. 110 Kallus Ryan. 111 Borch Zach. 112 Spaniol Zeyan. 113 Manjon Kiran. 114 Siracusa Gabriel. Issa naqraw is-sitta li jmiss li ġiġa tellajna. Il-115 huwa Xiberras Jean Paul. 116 huwa Alex Ashel. 117 Azzopardi Aaron. 118 Kasem Isaac Sen. 119 Stivala Pach Caden. 120 Mikallef Luka. Tellaw il-polza li jmiss li hija tal-5593 Azzopardi Vajlon. Il-5542 Saliba Craig. 5636 Samut Thomas. 9134 Mifsud Clive. 9067 De Battista Joseph Anthony.
9107 Del Ceppo Jaden. Thank you. Il 5594 Cremona Enrico. 9114 Mitzi Zemkon. 5701 Kulad Derek. 5533 Greg Miguel. 9129 Azzopardi Julian René. 2908 Desira Alessandro. Nerġa' naqra l-aħħar 12 li għadna kif tellajna, ħanibda mill-121 121 li huwa ta' Azzopardi Wailon. 122 122 Saliba Craig. 123 123 Sammut Thomas. 124 124 Mifsud Clive. 125 125 De Battista Joseph Anthony. 126 Del Ceppo Jaden. 126 Del Ceppo Jaden. ħantella wissa l-127. Sorry, baqanna 6 oħra. 6 rajtom 12, kont rajt 6 biss. Naħseb li sa l-ofsinar. 127 127 Cremona Enrico. 128 128 Zemkon Mitzi. 129 129 Kulod Derek. 130 130 Greg Miguel. 131 131 Azzopardi Julian René. 132 132 huwa Desira Alessandro. Issa jmiss il-133 li għadu kif tela issa u li huwa dan li sa naqra hawnhekk. 5051 Fenek Munro Elias. 9048 Bothir Ismael. 5619 Grima Butler Emerson. 9092 Farrugia Aiden Kendrick. 9123 Abela Medici Samuel. 5731 Kassar Kert. 9029 Gallo Mimmo. 9182 Ulandei John Sedrey. 9010 Castagna Luca. 5702 Grant Nikolai. 5525 Azzopardi Sven. 1105 Mikallef Bikil Zion. Ħanerġa l-aħħar 12 u ħanibda mill-133 133 li huwa Fenek Munro Elias.
134 134 Bothir Ismail 135 135 و Grima Butler Emerson 136 136 و Farrugia Aiden Kendrick 137 137 Abela Medici Samuel 138 138 Kassar Kert. Issa ġejjin l-aħħar sitta li għadna kif tellajna, ħanibda mill-139 139 li huwa Gallo Mimmo 140 140 u Landej John Sedrej 141 141 u Kastanja Luka 142 142 Grant Nikolaj 143 143 u Azzopardi Sven 144 144 Mikallef Bikil Zion. $9075 Kauki Mattias. Mela nqaltat inna daqsxejn il-karta n-number huwa 9156 huwa ta' Kalleja Luke 9156 Kalleja Luke. $9028 Attart Jacques. $9066 Preka Jake. 5547 Grima Joseph. 5608 Collins Chase. 5537 Gat Jeremy Mark għandu waħdu t-applika fil-Form 1. 9024 Spiteri Daniel Luke. 5612 Frendo Caruana Sven. 5535 Farrugia Zion. 9033 Balzan Jake. Wara din naraw. 5627 Attard Nathan Lucas. ħanaqra l-aħħar 12 li telaw, ħanibda mill-145 145 li huwa Kauki Mattias. 146 146 Kalleja Luke. 147 147 Attart Jacques. 148 148 Preka Jake. 149 149 Grima Joseph. 150 150 Collins Chase. Il-151 151 Gat Jeremy Mark. 152 152 Spiteri Daniel Luke. 153 153 و Frendo Caruana Sven. 154 154 و Zion Farrugia. 155 155 و Balzan Jake.
156, 156 u għattart Nathan Lucas. Ħankomplu issa bil-157 li huwa il-5698 Bonnici Mattias. (9184) Xkembri Alessandro. (9139) Paċ Kelvin Alex. Għandu ħuħit japplika wkoll fil-Form 1. 9025 Briffa Odin. (9072) Vassallo Nathan. (9170) Vella Nikolaj. (5692) Boachi Russell. 9177 Samut Jake. Għandu ħuħit japplika wkoll fil-Year 1. (5695) Jake Vella. Għandu oħtu it-tapplika fil-Form 1. 9056 Camilleri Samuel. 9023 Aquilina Luca. 9073 Tonna Zek. Naqraw l-aħħar 12 li għadna kif tellajna u ħanibdew mill-157 157 li huwa ta' Bonnici Mattias. 158 158 Xkembri Alessandro. 159 159 huwa Paċ Kelvin Alex. 160 160 huwa Briffa Odin. 161 161 huwa Vassallo Nathan. 162 162 huwa Vella Nikolaj. Għanna l-axħar sitta li tellajna, nibdew mill-163 163 huwa Boachi Russell. 164 164 Samut Jake. 165 165 huwa Vella Jake. 166 166 Camilleri Samuel. 167 167 huwa Luca Aquilina. 168 168 huwa Tonna Zek. Nkomplu bil-polza risqin lej l-aħħar u issa għandna lil-5626 Magro Nil. Għan nissa lil-5534 De Battista Ben. 9068 Buġeja Kane. 9120 Mikallef Anton. 5685 Balzan Sem. Għandu ħuħit japplika fil-Form 1. 5617 Grima Wailon. U għanna u koll il-5628 Magri Jake. 1199 Mikallef Emi. Wasalna fl-axħar żewġ polots. 9046
Falzon Justin. U l-aħħar polza hija ta' il-5689 Mikallef François. Dawk kienu il-polos li tellajna, ħanerġa' naqra dawk l-aħħar li tellajna, ħanibda mill-169 169 li huwa Neil Magro. 170 170 huwa De Battista Ben. 171 171 huwa Buġeja Kane. 172 172 huwa Anton Mikallef. 173 Balzan Sem. U 174 174 huma Grima Wailon. U l-aħħar erba li huma dawn il-175 175 Jake Magri. 176 176 huwa Mikallef Emi. 177 177 Falzon Justin. 178 178 huwa Mikallef François. Dawk kienu il-polos tal-subien għadħul fil-Form 1, di kienet il-polza ta' partiċipazzjoni illum l-ewwel ta' April. Infakkar li dawk l-ewwel 75 minnhom li ġew l-ewwel 75 f'din il-polza li tellajna bħallu ġimgħa fit-8 ta' April jekk il-bambin irid fit-8:15 fl-10:15 jieħdu sehom fil-polza tal-għażla flimkien ma' it-tfal li ġej minn skola bla kontinwità u tfal ta' impjegati fi skola oħra tal-Knisja. Għada nfakkarkom li l-lista ta' kif ġie r-riżultat ta' din il-polza jittella fuq il-website u tkunu tistgħu taraw hemmhekk u anka tkunu tistgħu taraw dan il-filmat mill-ġdid. Kif ittaraw fuq l-iskrin tagħkom, il-website hija www.knisja.mt. Fitxu wkoll il-section tal-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzja lil We Media tal-servizzi tagħna f'dan l-istudio. Nirringrazzja t-tim tal-admissions, daw li qegħdin hawn preżenti u anke dawk li għajnuna fl-uffiċċju wkoll u xi wħud minnhom huma maqfulin ġewwa x'issa għandhom l-età. U nirringrazzja wkoll in-notar li bil-paċenzja kollha qatt jiffirma u jittimbra kull applikazzjoni li kellna. Dak huwa kollox, jekk għandkom xi diffikultà tistgħu tċemplunna fuq in-number 7999 0224. Tajjeb, u naraw kif nistgħu nirrispondu għad-domandi tagħkom. Nirringrazzjawkom tal-attenzjoni tagħkom. Żommu sew ħudu ħsieb tagħkom infuskom u ta' kulħadd. Grazzi.